Għal dawk minnkom lejali għat-Toyota jixtiequ jidħlu fid-dinja tal-vetturi elettriċi, imma xtaqgħu jistennew biex jaraw x'ħadd toffri din id-ditta, nistgħu ngħidu l-istennija spiċċat għax bdew jaslu l-modelli ġodda. Ftit ilu provajt l-Urban Cruiser, modell interessanti immens għas-suq lokali, illum qed nipprova l-verżjoni fully electric ta' CHR. Fil-ġranet li ġejjin ħan nipprova wkoll il-verżjoni ġdida tal-BZ4X li tikkompleta ir-range ta' vetturi elettriċi ta' Toyota u qed insemmiha għaliex CHR Plus għandha ħafna komuni, fil-fatt mibnija fuq l-istess underpinnings bis karozza relattivament differenti. U għalla volja ġor l-istess isem bħal CHR Self-Charging Hybrid u CHR Plug-in Hybrid hija karozza sostanzjalment differenti, hija kemm xejn ikbar u anke fejn jidħol styling għandha elementi li jiddistingwuha. Nibdew bil-inħarsu lejn il-faċċata fiha dak li jgħidula il-hammerhead face imħabba l-istil tal-karozza minn quddiem, ħaġa li tissorprendini huwa li għandek din l-erja kollha dedikata għad-daytime running lights li huma C-styled, verament imponenti. Biss imbagħad il-headlamp innifsu li fih kemm id-dim u kif ukoll il-bright huwa kontenut f'din is-sezzjoni hawnhekk li effettivament meta tkun karozza skura aqqas tinduna li hawn fil-fatt fanal hawn taħt. L-styling mill-ġenb sabiħ immens, f'dan il-każ għandna 18-inch alloys bis-sem verżjoni fejn jitilgħu għal 20-inch. Għandek l-istess coupe-SUV styling tas CHR, l-istess sistema fej il-handle huwa moħbi għalla volja fuq verżjoni sewda dawn id-dettalji inqas jidhru. Hemm verżjonijiet ukoll fejn jista' jkollok is-saqaf iswed biex jikkontrasta mal-bqija tal-bodywork. Hawnhekk forsi l-verżjoni elettrika tiddistingwi ruħha l-aktar mill-CHR standard. Ovvjament għandek il-BEV Battery Electric Vehicle indikazzjoni li hija l-electric car, għandek il-badge ta' Toyota żgħira u oġobni ħafna dan l-effett tal-LED light min-naħa għall-oħra tal-karozza li jikkrea effett verament sabiħ. Ma nafx għaliex, tfakkarni daqsxejn anke fil-Porsche Macan l-ġdida bħala styling. Dan l-spoiler araw fuq araw id-dettall tiegħu, bla dubju konsiderazzjoni importanti għal din il-kategorija ta' karozza huwa kemm tesa' bħala luggage space, fil-fatt il-volum totali huwa ta' 460 litru daqsxejn iktar, għandek arranġament interessanti, għandek il-qiegħ livell ta' wara allura faċli biex iddaħħal u toħroġ l-affarijiet. Biss jekk dan mhux suffiċjenti, ħarġu sistema interessanti fejn dan maqsum fit-tnejn u joħroġ il-barra jidħol hemmhekk jidħol dan ukoll u gwadanjajt 3 jew 4 pulsieri bħala font jekk ikollok xi ħaġa kbira xi ġġor, ovvjament tista' tneħħi kemm il-cover tal-luggage boot. Għal karozza ta' 4.5 metri naraw li l-ispazju wara huwa diċenti, is-sit qiegħed fil-pożizzjoni li nsuq kieku l-karozza jien, jiġifieri kważi kompletament lura u naraw li kemm bħala legroom u l-headroom ukoll huma diċenti anke bħala shoulder room, ovvjament jekk għandek xi ħadd bil-qeda fin-nofs, is-sit dejjem ħajkun ħarir iktar riebes u iktar elevat, biss imbagħad l-art hija kważi ċatta, tipiku ta' vettura elettrika l-art hija daqsxejn għolja, allura tinnotaw il-kubtejja qegħdin mollija mhux ħażin u l-parti ta' taħt tal-koxxa ma tistriħx sew fuq is-sit, fuq il-parti t'isfel tas-sit. Imma għad-distanzi ta' Malta żgur komda immens u anke 3 adulti għal dak l-iskop jistgħu jinġarru mingħajr problemi ta' xejn. Quddiem ukoll il-karozza komda immens, kif taraw għandek driving position elevata, allura l-visibilità tajba immens, għandek seats komdi b'ħafna flessibilità, tista' taġġusthom huma manwali, l-unika ħaġa li għandek il-lumbar support li huwa elettriku, imma xorta ssib pożizzjoni tajba, l-steering wheel ukoll għandu kemm height u reach adjustment. L-unika komment li kolli ngħaddi fuq l-steering wheel huwa li biex tara dik il-parti ta' dashboard, dak l-screen, trid tniżżel l-steering wheel għal dan il-livell. Issa dan il-livell ħajaħbatlek markubtejk, allura trid tollih ftit biss ħajtelfek ħarira mill-viżibilità. Mill-banda l-oħra għandek dan l-screen enormi pożizzjonat tajjeb immens u il-resolution u anke r-response time tiegħu ma' brillanti. Ħaġa li għamlu verament tajjeb it-Toyota bħalissa hemm dak id-dibattitu suppost ikollok kollox touchscreen jew kellha jkollok buttuni fiżiċi.
Hawnhekk araw daqsxejn, integraw il-buttuni fiżiċi ġo l-screen. Allura għandek dan iċ-ċirku, iddawru, screen żgħir ġewwa u tinbidel it-temperatura. Għandek din il-parti tal-konsol wiesa' immens, tantu hekk li saqajk tispiċċa tistrieħ miegħu. Imma bekk rebħu il-possibilità ta' żewġ full-size wireless charging pads. Għandek il-gear selector komdu tafas l-isfel biex titfa' jew reverse jew drive u kemm titfgħu l-isfel għal neutral. Imbagħad għandek il-park button hawnhekk u 3 buttuni oħra, eco mode, snow u hawnhekk biex titfi traction control. Armrest komda b'storage tajjeb taħt u għandha innovazzjoni qed taraw din il-buttuna nafasha u niftaħ imma mhux komdu hekk, komdu għal passiġġier. Min-naħa l-oħra nafas buttuna n-naħa l-oħra u tinfetaħ din in-naħa. Kumment fuq is-seats li huma komdi immens, fil-verità għandek il-parti ċentrali tad-drap u mbagħad il-parti esterjuri li hija tal-leatherette jew kif qed nirreferu għalih illum vegan leather. Bis-supportive immens tad-driver għandu anke il-lumbar support u għandek dawn il-ġnub biex anke jekk tkun qed issuq daqsxejn veloċità ħajżommok komdu f'postok. Oġbitna ħafna d-dimensjoni ta' spazju li kkreaw bid-diżinn tad-dashboard, użaw anke materjali innovattivi ħafna u anke soft touch plastics hawnhekk. Li ma stajtx insibu aċċess għal glove compartment li qed nassumi m'hawnx wieħed, biss imbagħad għandek dan il-compartment hawn taħt biex terfa' l-affarijiet xorta. Niġu għal powertrain u dan marbut tajjeb jew ħażin ma' wieħed mit-3 trim levels li jeżistu li huma Icon, Design u Excel. M'hemmx differenzi kbar fil-fatt bejn l-Icon u d-Design kull m'hemm il-power tailgate u l-preparazzjoni għat-towbar. Imbagħad bejn id-Design u l-Excel għandek is-saqaf iswed għandek it-20 inch alloys u numru ta' safety features żejn. Nibdew bl-Icon li għandha dak li nsejħula l-batterija żgħira 57.7 kWh li minnhom usable għandek 54 kWh, għandek ir-range skont il-WLTP ta' 430 km, il-power huwa 164 horsepower u l-speed massimu tal-karozza huwa 140 km/siegħa. Iż-żewġ verżjonijiet l-oħrajn aktar potenti għandhom batterija akbar 77 kWh usable minnhom 72 kWh, range skont il-WLTP ta' 606 km b'ċarġ wieħed tal-batterija, aċċelerazzjoni għal 100 km/siegħa 7.3 sekondi, speed massimu 160 km/siegħa. Għandha 11 kW AC charger inbuilt li fuqu iżżid kważi 60 km ta' range kull siegħa ta' charging. Niftakar meta mort Londra u soqt il-miraj il-Toyota li hija powered bil-hydrogen. Meta kont ikkummentajt fuqha qatt iħossni daqsxejn iddiżappuntat għaliex kelli aspettattivi inkredibbli. Ma nafx eżattament ibbażati fuq ix. Imma l-iktar ħaġa li laqtitni hija kemm kienet ordinarja il-karozza biex issuqha. U effettivament dan kien l-akbar preġju tal-karozza għaliex ma kellix xi fatturi differenti, hija karozza normali flok elettriku jew petrol jew diesel taħdem bil-hydrogen. U naħseb dan huwa parti mill-filosofija tat-Toyota li kemm jista' jkun il-karozzi tagħhom huma normali. U tibdel minn waħda l-oħra tħoss dik l-istess normalità. U għall-maġġoranza tal-klijenti dik il-normalità hija verament dik li jfittxu. L-istess ħaġa bis-CHR jinsoqt il-verżjonijiet kollha mhix daqstant differenti minnhom, alla volja hija karozza kompletament differenti. Hija faċli biex tissuqha, verament kwieta, għandek it-touch points mal-karozza kollha tal-ogħla kwalità allura tagħtik dik is-sens ta' lussu u tagħmel eżattament dak li titlob minnha. Tmiss il-gass f'dan il-każ elettriku għandek ħafna iktar torque li huwa available ma' lafsa tal-pedala, allura ir-reaction hija impressjonanti, imma karozza li mhux ħatoqgħod tiġri u ttellaq biha. Meta għandek bżonn l-speed ittijulek, imma ġeneralment ħadd instaq b'kalma u bis-serħan tal-moħħ. Is-sensazzjoni hija ta' kontroll totali, ġifieri l-karozza ma tintimidakx. Għandek soundproofing eċċellenti, allura apparti li m'hemmx tħoss tal-magna, anke wind u road noise huma minimi, qas tismagħhom.
U forsi fejn nippreferja ħafna iktar mill-kemm il-self-charging hybrid u l-plug-in hybrid u għal-fatt li bil-verżjonijiet l-oħrajn meta inti maġġel u tafas il-gass, xi ħin minnhom ħadd tidħol il-magna u tikkrea dak il-ħoss u dak is-sens ta' urġenza. Hawnhekk tibqa' dejjem silenzju, anke jekk tniżżel il-gass mal-pjanċa, il-karozza ttir imma dejjem paċi perfetta. Minn kif ħarġet, is-CHR dejjem għamlet ħitt kbir magħna l-Maltin, għandha styling li jintoġob immens u issa għandna option ġdida, dik fully electric. Bħala styling kważi jien rajtu irraffinawh daqsxejn iktar, karozza kif rajna kemm xejn ikbar allura għandek daqsxejn iktar spazju u iktar prattika, ta' min tgħaddu sant ix-showroom ħażebbuġ u tippruvaw din il-karozza. Dawk li qatt ma kellhom Toyota ma xorta qed ifittxu vettura elettrika, din hija waħda li għandkom tikkonsidraw.